Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil uża d-diskors fl-Isla biex attakka l-inkjesta dwar l-allegat intħil politiku f'każ ta' droga f'Għawdex. Inkjesta li uriet li ma kienx hemm intħil politiku fil-każ, iżda iktar minn hekk uriet li lanqas inbidlu stqarrijiet li saru mal-Pulizija kif il-kap tal-Oppożizzjoni ilu jallega ġimgħat. Fil-fatt l-inkjesta uriet li persuni involuti fil-każ ta' droga li semma il-kol tresqu l-qorti, iżda quddiem il-fatti Simon Busuttil għażel li jattakka l-inkjesta. Ta' suppost inkjesta, suppost indipendenti li ħareġ dan ir-rapport li kien fals mill-bidu. Da x-ċermenu, di x-inkjesta di fażulla, di fażulla. Busuttil irrepeta li allegatament min traffika droga ħelisa. Busuttil qal dan anke jekk irriżulta b'mod ċar li 3 persuni involuti kollha tresqu l-qorti fejn 2 ingħataw sentenza u wieħed għadu għaddej bil-proċeduri kontra tiegħu. Intant Busuttil iddedika parti sostanzjali mid-diskors tiegħu fl-Isla biex jgħid li Malta m'għadix post sigur. Hawn uża każi riċenti fejn dwarhom diġà hemm nies il-qorti jew għaddejja investigazzjoni fosthom dak ta' qtil u allegat attentat ta' bord f'dar fis-Swieqi. Fl-Isla ma naqsitx in-negattività tas-soltu meta tkellem dwar l-ekonomija u l-investiment, Simon Busuttil qal: Dan huwa gvern illi huwa short-sighted wisq. Bħal Simon Busuttil kien negattiv il-kandidat Nowell Muscat li tkellem qablu, saħansitra qal il-gvern li kiseb is-surplus wara 35 sena qed jiswa ħażin lill-ekonomija. Anke fl-ekonomija tafux, għax da jistaħba taħdi l-ekonomija tant sejra tajjeb u hemm il-periklu li ħajraqa kompletament. U fil-waqt li traffiku kien għal darb'oħra msemmi bħala problema, jidher li soluzzjoni tal-Partit Nazzjonalista għandna x'indumu nistennewha qabel xejn qed jgħid li la jkun fil-gvern se jagħmel studju. Nagħmlu studju dettaljat tas-sitwazzjoni tat traffiku f'pajjiżna. U sakemm isir dan kollu fisser Wayne Hewitt, id-dokument tal-Partit Nazzjonalista jitolbok tbiddel ir-rotta. Fejn il-pubbliku qabel ma joħroġ għax-xogħol pereżempju filgħodu ikun jaf eżattament fejn hemm it-traffiku, għalfejn. Ħalli jkun jista' jevita ċertu toroq li jakkumulaw traffiku u jsib rotot alternattivi. Intant fl-Isla Simon Busuttil kellu tislija speċjali għal Marlin Farrugia li fl-aħħar jiem ħabbret li dak li kien il-Partit Demokratiku se jingħaqad fil-Partit Nazzjonalista. Nixtieq nilqa' postna wkoll lill-Onorevoli Marlin Farrugia. Grazzi tal-preżenza tiegħek.